Diversi awturi Maltin għandhom l-opportunità li juru it-talent letterarju tagħhom, kif madwar il-pajjiż qed tittella l-20 edizzjoni tal-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta bl-isem ta' Bukkun, Ktieb u Bugan Villa. Is-sibt wara nofsinhar One News żar waħda minn dawn l-attivitajiet fil-Birgu fejn bosta awturi Maltin u anke barranin setgħu jaqraw siltiet mix-xogħol letterarju u artistiku tagħhom. Waqt l-istess sessjoni ġiet imnedija kollaborazzjoni artistika u letterarja bejn Inizjamed u l-Kunsill Reġjonali tal-Port fejn fix-xahar ta' Ottubru se jkunu qed jittellaw workshop fl-iskejjel primarji ta' Żabbar, kif ukoll fid-djar tal-anzjani tal-Fgura bilan li jkomplu joħolqu materjal letterarju li ħaddan id-diversità lingwistika u kulturali. One News tkellem mal-awtriċi Simon Spiteri fejn spjegat aktar fid-dettall ix-xogħol u l-involviment tagħha f'dan il-festival. Dis-sena jiena kuntenta li waħda mill-mistiedna tal-Festival Inizjamed, l-avveniment li ħankun involuta fiħina ser jkun nhar it-tlieta 26 ta' Awwissu li jismu All the Words a Stage, jien ovvjament niktab għat-teatru, ġifieri kemm jiena u l-mistiedna l-oħra ser ikollna xogħlijiet tagħna u diskussjoni li jdur max-xogħol tagħna li nagħmlu għat-teatru. Kellimna wkoll mad-direttur artistiku tal-Festival Mediterranju tal-Letteratura f'Malta Lien Ellul. Din hija l-20 edizzjoni tal-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta u kuntenti ħafna li għandna kemm kittieba minn Malta l-Simon Spiteri u Marin Xej u Michael Zammit u kittieba minn barra minn Malta li qegħdin jingħaqdu flimkien għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-letteratura u anke forum ta' arti oħra u minn nhar it-tnejn propju 25 ta' Awwissu se jkomplu l-attivitajiet għandna ġimgħa ta' 5 attivitajiet oħra fejn il-pubbliku ġenerali u mistieden illi jattendi u jagħmel il-festival tiegħu wkoll.